It-tlieta filgħodu tħabbret il-15 l-edizzjoni ta' Festa Ċitru, avveniment li l-qiegħ kollu minnu imur għal Malta Community Chest Fund. It-tnedija ta' Festa Ċitru saret propju waqt attività mal-istudenti tal-iskola primarja ta' Ħattart u tal-iskola primarja tar-Raba Tawdex fil-Masġar ta' Ċitru tal-Palazz ta' San Anton li fih ma' 600 siġra ta' Ċitru, il-maġġoranza tagħhom Larinġ. Studenti li kienu preżenti għal din it-tnedija qalu li f'din l-esperjenza mhux waħda tas-soltu kellhom l-opportunità li jaqtaw il-larinġ minn dawn is-siġar, iżda l-isbaħ aspett huwa propju l-fatt li se jkunu qed jgħinu lil dawk in-nies li għandhom bżonn il-kura. L-esperjenza tal-lum kienet waħda mhux li ħadd tagħmel kuljum għaliex stajna naqtaw il-larinġ f'dawn is-siġar kollha sbieħ u kien tieħu ħafna gost għax qiegħed mal-ħbieb tiegħek. Aħna tajnieh għal Festa Ċipru biex ituhom lin-nies u ibeħħuhom imbagħad meta jbeħħuhom ituhom il-Community Chest Fund. It-tħejji tal-Festa Ċitru għaddin ukoll fil-kċina tal-Palazz ta' San Anton fejn qed jinħmew qatt ta' kejkijiet u ħelu ieħor magħmul mill-larinġ biex jinbiegħu waqt din l-attività. Dan apparti li din is-sena se jkun qed jinbieħ ukoll żejt ta' żebbuġa maqsur miż-żebbuġ li jinqata' mis-siġar ta' żebbuġ li hemm fil-Kitchen Garden tal-President. F'kelmtejn l-istudenti il-President George Vella li kien akkumpanjat mis-Sinjura Mirjam Vella ħeġġiġhom sabiex japprezzaw xogħol il-ġardinara li matul is-sena jieħdu ħsieb is-siġar ta' Ċitru u li f'dawn il-jiem qed jaqtaw il-larinġ għal Festa Ċitru. Il-President fakkar ukoll l-istudenti li Festa Ċitru hija attività oħra li ssir matul is-sena sabiex jinġabru l-flus għal Community Chest Fund, flus li huma tant meħtieġa sabiex fost oħrajn jixraw il-mediċini u tkun tista' tkompli tingħata l-għajnuna lil kull min jiġi bżonn l-għajnuna. Festa Ċitru se ssir nhar il-Ħadd li ġej fil-Kitchen Garden f'Ħattart mill-10 ta' filgħodu il-qudiem.